Prose danne bil-ħaq x'naqa mixer gold dażil tad-dare? Hija l-qalbi tagħu. Tintogħob, hekk kulħadd jgħid li bih. Gold għamiltu. Gold. Eżistu l-gold. U gold, u rose gold, u sowet. Eżistu da. U braġd u mhux braġd. U min minnu ħarġu hekk? Għax inni niftakhom iżu bowl silver hekk u ma tandak il-vitja l-plemmula. Il-bowl mhux il-mixer. Vit, b'dawk li ddawwar, imma tgħidx kemm jeżistu. Antik, antik. Taf x'ħan nagħmel? Ħan aqbad, ħan mur għand Lara, ħalli nurik x'tip ta' mixers jeżistu għalhekk ftitu. Oh int, break! Baqgħet għaddejja. Mela Lara, din id-darba flok għandhom mistoqsija n-nies għalik għandna mistoqsija aħna għalik. Meta tiġi biex tagħżel is-sink għad-dar tiegħek, x'inhuma l-affarijiet li tiżżomm f'moħħok kif tagħżlu s-sink taqbad u tagħżlu hekk? Hemm naqra fatturi li persuna ovvjament ikkonsidra meta tiġi biex tagħżel din deċiżjoni, inti forsi oriġinarjament kull ma tara forsi l-estetika x'tgħid l-ewwel li tolqot line sewwa. U mbagħad però meta tiġi għall-fatti biex tara eżattament x'għandek bżonn u x'mandekx u tmur ġo xi ħanut biex tara eżattament x'ħajot għalik, jibdew joħorġu l-fatturi ta' verament il-persuna x'għandu bżonn għad-dar tiegħu jew għall-post għall-kiri. L-ewwel ħaġa infatti hija jekk u wiex ħajkun eżempju xi post għall-kiri jew forsi xi kċina sekondarja jew fuq il-bejt, fuq il-washroom jew f'xi basement. Ġifieri dak ovvjament huwa fatt importanti għax skont l-użu li ħajkollok jew hija l-main kitchen, il-main area. Wara dik, definitely mbagħad ukoll hemm il-budget, ġifieri again, jekk deħa tkun kċina sekondarja, dak li jkun jgħidlek m'ngħix, m'għandix għalfejn immur forsi għall-ogħla sink jew għall-isbaħ sink, laqwa li ħajuża, waħla ħajkollu l-funzjoni adattata tal-li għandi bżonn. Punt ieħor huwa jekk eżempju għandek dishwasher u kemm hi kbira l-familja, ġifieri jekk inti persuna tgħix waħdek u għandek ukoll dishwasher. M'għandek bżonn xi sink, jew xi sink double, jew xi one big bowl. Although jekk in-nies ikollhom spazju kbir fuq il-kċina hemm min xorta jiflaħ jagħmlu, toġbu d-dera, joġbu l-prezz, u ovvjament xorta jmur għal xi ħaġa simili. Ġifieri hemm fatturi partikolari ħafna, speċjalment anke il-witch tal-kċina x'kulur ħajkun jew id-dera tal-kċina, ġifieri hemm inkun irid imur għal stil naqra iktar klassiku jew stil naqra iktar modern, stil naqra iktar kontemporanju, hemm ħafna stili u kuluri għax illum mhux stainless steel biss, anke l-stainless steel jiġi f'kuluri differenti, so id-deċiżjoni terġa' titqal naqra iktar. Ekku, ovvjament imbagħad skont is-sink tittażel il-mixer. Il-mixer ovvjament huwa importanti ħafna li jagħmel sens ma' sink li tażel. Jekk ħa tażel sink kbir, forsi bowl waħda bħal dawk ta' warajja, u ħa tażel mixer żgħir jew forsi mingħajr pull out jgħidulu, inti ħajkollok sink kbir, però l-użu li tista' tuża minnu huwa nofs għax l-ilma mhux ħajasallek sa t-tarf tas-sink jew sal-kantunieri tas-sink. Bil-kontra, jekk ħajkollok sink żgħir, one bowl żgħir u għandek mixer veru kbir, mbagħad il-shower jaf ħa tkun qed tuża ma tkunx qed tuża fil-vera sens tal-kelma jew ma ssibx użu għaliha. Jiġifieri huwa importanti ħafna li il-sink u l-mixer jintażlu fl-imkien u jiġu kkunsidrati fl-imkien meta tixtri xi ħaġa hekk. Mela issa nafu li meta tiġi biex tagħżel is-sink tad-dar tiegħek u l-mixer għandek tagħmilha biħsieb u mhux kemm taqbad u tiġi tagħżel dak li jogħġbok.